مولاي افتح لي شفتية u fommi xandar it-tifħir tiegħek. كريستو المولاي كان مجرب وبات علينا اياه نذراوه. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. اياه هنفخروا بلينا المولاي هنايتو بالفرح للبلاد السلفاتسيوني تانا نرسقوا قديمه بانا ترد الحير نانولو بيات فرح. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew أشالله nadorawh. كبير أشالله كبير المولاي سلطان كبير فوق الالات كلها فديخو مالقيان تالارض تيو مالقشاتشو التلوليت تيو البحر أشو عملو تيو الارتش بديخ صارت. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. اياه نقموه ونشتحتوا قديمه أركبتينا قديم المولاي اللي خلقنا عليه شو قلتانا واحنا البوبلو تالمرا تيو والناج تيو. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. مش اللي كنتوا اللوم تسموا لهنو لا توبسوش قلبكم بخلف مربا بخال داك نار في مصة في الدزرت متى جربوني وتنطوني من سريتكم عالكم راو داك اللي انا عملت. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. على 40 سنة دونت نستملوا دان النسل وينايت قلبه محسرة دان البوبلو وطريقاتي ما يعرفوش عليك خلفت في العادة بتيي ما يدخلوش في المستريخ تيي. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. غلوريا للمسير ولللبن وللسبيرتو السانتو كيف كم البدو السوديم ويبقى الديم تديم أمين. Kristu il-mulej kien imġarrab u bata għalina ejjew nadorawh. مش خطين اللون نحسب مش خطين اللون مش خطين مولاي قديمك نسيخولك ونطلبوا بيش لا تجي بخلا مخلف دبيت منا الكرلة تيك. Biħtijietna nqasna ħafna kontra t-tieba kbira tiegħek. Iżda jint mulej għadirna xerret fuqna grazzja u maħfra. افتكر سيد خنين لي احنا اوبرا تيك عالكم نقو تخلي قات الجيخ تخلي قات تجيح لسم تيك يكون موتي للحتيهر. Warrab il-ħażin li ġmajna ejn it-tajjeb tagħna u katru biex inkunu noġbu lilek f'kull ma nagħmlu issa u dejjem. Amen. ترينيتا قديسة ومبيركا الله واحد تينا الجراتسيا اللي بمية سخاخ وطيبة نجبروا فرد كتران تهيا. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda u nsibu paġna 24. في الدول تيك ولا نراو الدولة. Il-ħażen ifesfes lil-ħażin f'eħ qalbu m'hemmx biża' ta' Alla quddiem għajnejh. عشو يتدندن بالفيمة تيو ليلا ما يسيبش فيه اختياش يستمل. Kliem fommu kollu u gideb ma jimxiex bil-aqal ma jagħmilx il-ġejt. فوق فريشو يحسب كيف سيقرق طريق خزينة أبد ما يورابش داك ليو خزينة. Mulej, sa smewiet tasal it-tieba tiegħek, sa sħab il-fedeltà tiegħek. مولا اسمويت الجستيتسيا تيك بحر بلاقيخ الخاق تيك. Kemm hija għażiża t-tieba tiegħek u Alla għad-del ta' ġwenħajk. يستكنوا قليت البلدمين بلدمين وبيم انت تينهم مولاي. Jiġbu bil-ġejt tad-dar tiegħek, tqishom xmara ta' jena tiegħek. عش عندك ام العين الحية في الدول تيك نراو الدولة. Żomm it-tieba tiegħek ma' min jerfek, il-ġustizzja tiegħek ma' minu qalbu safja. ما يرسقش على فوقي رجل الكبوري ما تدفعنيش البرة ايد الخزينة. Hemm waqgħu dawk li jagħmlu l-ħażen, intefgħu l-isfel u ma jistgħux iqumu. غلوريا للمسير ولللبن وللسبيرتو السانتو. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Fid-dawl tiegħek u Alla naraw id-dawl. Mulej kbir int u msebbaħ
tal-għaġeb u b'saħħtek. Insġu għanja ta' tifħir lill-Alla tiegħi, olluh u sejħu lill-ismu. Għax il-mulej u Alla li xejjen il-gwerer min idejn l-dewwa ħelisni. Nanni lill-Alla tiegħi għanja ġdida, mulej kbir int u msebbaħ, tal-għaġeb u b'saħħtek. Lilek jaqdu il-ħlejjaq kollha għax int tkellimt u huma saru. Int batt l-ispirtu tiegħek u għamilhom, ħadd ma jista' jieqaf lill-leħen tiegħek. Jiteżżu il-muntanji mill-qijan tagħhom mal-ibħra, jinħall il-ġebel bħax-xama quddiemek. Imma inti tibqa' turi ħnientek ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħek. Kbir u għal dejjem min għandu il-biża' tal-mulej. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej Kbir int u msebbaħ tal-għaġeb u b'saħħtek. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Popli kollha, ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Għax il-mulej l-oli u tal-biża, sultan kbir fuq l-art kollha. Irrażżan il-popli taħtna u l-ġnus qiegħed taħt riġlejna. U jażlinna il-wirt tagħna, il-kburija ta' Ġakob il-maħbub tiegħu. Tera Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu. Għax Alla x-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu. Jinġemgħu il-gbarat tal-popli mal-poplu ta' Alla ta' Abram. Għax ta' Alla huma il-kapijiet tal-art u filoli ħafna fuq kulħadd. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla. Min fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art, lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu, għax ħabkom u għax ried iżomm il-ħalfa li ħalef lil missirijietkom. Kien għalhekk li il-mulej bejt qawwija ħariġkom u fdiekom minn dar il-jasar min id il-farawn, is-sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li il-mulej Alla tiegħek u Alla il-fidil li jżomm għal 1000 nisel il-patt u t-tieba tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk li ħarsu il-kmandamenti tiegħu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Ibedni minn kull għerq. Mix-xibka tan-nassab. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Alla jeħlisni mix-xibka tan-nassab. Sinjal irid nisel ħażin u infidil, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlif dak tal-profeta Ġona. Inqumu bil-wifqa u nroddu nagħmlu s-sinjal tas-salib. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael, għaliex ġi jżur u jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina salvazzjoni fid-dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wieħed fl-imoddi b'fom il-profeti għad-disin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddiż tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef lill-Abram missierna li jatina. Li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Biex tarraf lil poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-oli iż-żjara tax-xemx tiela. Ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi il-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
sinjal irrit nisel ħażin u infidil, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlif dak tal-profeta Ġona. Is-Salvatur tagħna neħħa il-qadim u ġeddet kollox u ried li l-bnedmin isiru ħolqien ġdid fih, imberkuh u b'tawma qawwija ngħidulu Mulej ġeddidna bl-ispirtu għaddejs tiegħek. Mulej inti wetna sema ġdid u art ġdida. Tiqaf xi ġeddidna bl-ispirtu tiegħek biex niġu nitennew bik għal dejjem f'Ġerusalemm il-ġdida. Ħudna bħaddiema miegħek biex nimlew id-dinja bl-ispirtu tiegħek. Ħalli l-għaqda tal-bnedmin isseħħilna iżjed tilħaq l-iskop tagħha bil-ġustizzja u l-imħabba u s-sliem. Għamel li nwarbu minna kolass u nuqqas taħsieb. Imlina bil-għaxqa tad-doni tiegħek tas-sema. Eħlisna mid-deni mulej. Tħalliniex ninġibdu mill-fruwat li jnessuna il-ġejd veru. Ħuti jew nagħmlu l-qalb u nitolbu bl-istess kliem li għallimna il-mulej tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-qima tal-poplu tiegħek biex aħna li qegħdin nrażnu l-ġisem u niċċaħdu mill-ħtiġijiet tiegħu inqawwu lir-ruħ tagħna bil-frott tal-emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Siedna li huwa Alla u li miegħek jgħix bisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom u jibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu imbirku lil-mulej.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal Ruħ Lewis Merċieqa u Mary Jo Darmanin. Hija wħutej fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna nintebħu bil-kobor tal-ħniena ta' Alla lejna li għalina huwa jagħti ħajtu biex jiena u int nikseb il-maħfra ta' dnubieti u għalhekk ejjew nitolbu ħniena. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu mulej ħniena. Int li jerfajt fuqek id-dnubiet tagħna biex tatina il-maħfra tiegħek Kristu ħniena. Mulej inti lena is-sliem u l-paċi ta' dawk li għalik jiftħu qalbhom. Mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ħanin dawwa l-qlub ta' wliedek li tqazzu bl-emejjel ta' indiema u fit-tieba tiegħek għati widen għat-talb umli tagħna. Int li tnissel fina x-xewqa tar-rabta miegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien is-Sultan Nabucodonosor qabad u qal Sirak, Mesak u Abednego jaqgħu għamiltu l-ħsieb li ma taqdux l-allati u li ma tqimux l-istatwa tad-deb li jwaqqaft. Issa ara, intom x'lesti li tinxtetħu fl-art u tqimu l-istatwa li jien għamilt, ma li tisemgħu id-daqq tal-kornu, tal-fifra, taċ-ċetra, tal-arpa u tal-salterju, taż-żaq u ta' kull xort oħra tal-mużika. Għax jekk ma tqimux tkunu minnu fehm mixħutin f'nofs forn ta' nar iħeġġeġ u li ma hu dak Alla li seħliskom minn idejja. Sidrak, Mesak u Abednego wieġbu lis-Sultan u qalulu: Nabucodonosor, aħna m'għandniex għalfejn inwieġbuk fuq din il-ħaġa. Jekk inhu tassew hekk Alla tagħna li aħna qimu jista' jeħlisna minn idejk, o Sultan. U imqar jekk le kun naf, Sultan, li l-allatek maħniex se naqduhom u l-istatwa tad-deb li int waqqaft maħniex se nqumuha. Imbagħad Nabucodonosor imtela bil-korla u l-bixra ta' wiċċu tbidlet kontra Sidrak, Mesak u Abednego u bħala tweġiba ordna li qabdu forn 7 darbiet isħan mis-soltu. U rrid li xi rġiel b'saħħithom mill-armata tiegħu jorbtu lil Sidrak, il-Mesak u l-Abednego u jixtħuhom ġal-forn tan-nar iħeġġeġ. Imbagħad is-Sultan Nabucodonosor staġeb u qam minnu fih u qabad u qal lill-kunsillieri tiegħu: mhux 3 kienu l-irġiel li xħetna marbutin fil-forn tan-nar? Wieġbu lis-Sultan u qalulu: u żgur, Sultan. Iżduwa reġa' qal: din x'biċċa jien. Jiqiegħed nara 4 irġiel maħlulin u mexjin fil-forn tan-nar u r-raba' wieħed qisu xi wild l-allat. Nabucodonosor qabad u qal: imbierek Alla ta' Sidrak, Mesak u Abednego li bagħat l-anġlu tiegħu u ħeles il-qaddejja tiegħu li ttamaw fih u kisru l-ordni tas-Sultan u taw ħajjithom biex ma jaqdux u ma jqimux Alla ieħor li flill-Alla tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int mulej Alla ta' missirijietna. Imbierek ismek qaddis u imsebbaħ. Imbierek int fit-tempju tas-Seb imqaddes tiegħek. Imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek.
Imbierek int li qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abbissi. Imbierek int fil-wisa kollu tas-sema. Nqumu bil-wieqfa. Ħejjin dawk li jisemgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jgħożuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħeħ. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut li jemmnu fih: jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxipli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Qalulu: aħna nisel Abraham u qatt ma konna l-sira ta' ħadd. Kif tiġi tgħidilna li nkunu ħielsa? Weġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom li kull min jagħmel id-dnub huwa l-sejr tad-dnub. U l-sejr ma jibqax fil-familja għal dejjem, imma l-iben għal dejjem jibqa'. Jekk l-iben jeħliskom tkunu ta' bilħaq ħielsa. Jiena naf li intom nisel Abraham, ma dan ukollu qegħdin tfittxu li toqtluni għax il-kelma tiegħi ma qabdietx art fikom. Jien qiegħed nitkellem fuq dak li rajt għand missieri u intom tagħmlu dak li smajtu mingħand missierkom. Qabżu u qalulu: missierna huwa Abraham. Qalilhom Ġesu: kieku kontu wulied Abraham kontu tagħmlu bħalma għamel Abraham. Iżda issa qegħdin tfittxu li toqtlu lili, bniedem li jettilkom il-verità li smajt mingħand Alla. Dan m'għamlux Abraham, intom tagħmlu bħalma jagħmel missierkom. Qalulu: aħna maħniex ulied iż-żina, missier wieħed għandna lil Alla. Qalilhom Ġesu: li kieku Alla kien missierkom li kontu tħobbuni, għax jiena ħriġtu ġejt mingħand Alla, għax jien ma ġejtx minn rajja, imma kien hu li batni. Il-kelma tal-mulej. Dak li qal lil-Lut eżjies il-mulej qed jgħidu lili u lilek dalgħodu. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxipli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. U għalhekk jeħtieġ eżjies li llum nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza. U nara ftit f'liema stadju, f'liema fejn wasalt jien fid-dixxipolat tiegħi. Kemm jien qed inħalli l-kelma t'Alla tmexxi l-ħajti. Kemm jien qiegħed ngħix fil-verità. Għaliex kif qalilna hawnhekk Ġesu, id-dnub l-erq tiegħu huwa ħattajr ix-xitan. U x-xitan x'inhu? Ix-xitan huwa il-qarrieq, dak li lili u lilek irid li ngħix ħajti f'gidba. Aljenat, naħseb li jien ħansalva lili nnifsi, naħseb li kollox idur miegħi, impoġġi lili fiċ-ċentru. U għalhekk tajjeb li llum nistaqsu u nagħmlu dan l-eżami tal-kuxjenza. X'post fejn hu l-post ta' Alla f'ħajti? Il-kelma tiegħu niġi nismagħha hawn imma mbagħad ma ngħixiex. Ejjew nitolbuh din il-grazzja. Illum għandna eżempju qawwi eżjies, l-ewwel qari
li jirrakkontalna dawn it-tliet żgħażagħ li ma jinżlux jaduraw l-Alla tfolozz u saħansitra jintefgħu fil-forn tan-nar għax Alla tagħhom jemmnu fih il-kelma ta' Alla tmexxihom qalbhom f'qalbhom hemm il-preżenza ta' Alla u għalhekk huma ma jinħarqux fil-forn tan-nar u propju waqt li qegħdin f'dik id-dbatija joħroġ minn fommhom dak is-salm sabiħ li l-koll għadna kemm irreċitajna. Imbierek int mulej Alla ta' missirietna, ibierek ismek qaddejs u msebbaħ, imbierek int hija lista litanija sħiħa ta' kif dawn iż-żgħażagħ ibierku lill-Alla fil-mument tal-martirju tagħhom. U jien nistaqsi fil-mument ta' dbatija li tiġi fuqi, fil-kontlarju li niltaqa' miegħu matul il-ġurnata. Nasal biex jien imbierek il-Alla jew disgrazzjament kif ħafna nisimgħu inżebilħu lill-Alla bid-da. U nitilfu kif jgħid il-Malti il-boxla, nitilfu ir-riedni. Ejjew inħallu l-kelma tal-Alla tinżel tas-sew f'qalbna. Ejjew nitolbu l-Alla jgħinna biex ħajjitna tkun kontinwament innu ta' tifħir lilu biex imbagħad isejħilna biex infaħruh għal dejjem. Imma biex infaħru għal dejjem fis-sema irrid nitgħallem nibda nfaħru mill-lum li issa qiegħed fuq din l-art f'dan il-pellegrinaġġ tiegħi lejn is-sema. Ħuti eżjes, nitolbu biex aħna nħarsu l-kelma ta' Alla f'qalb tajba u sinċira u nagħmlu frott ta' perseveranza. Ngħidu għalhekk tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Tkun il-kelma tiegħek mużbieħ għal riġlejna. Biex l-insara ma jidħlux f'kompromessi mal-idoli tad-dinja ta' żminijietna, nitolbu. Biex dawk li jbagħtu l-inġustizzji minħabba l-kuxjenza tagħhom jiġu meħlusa mill-verità li xandru, nitolbu. Biex iż-żgħażagħ tagħna jgħixu ta' bnedmin sħiħa, ħielsa u jarfu jibnu il-ħajja tagħhom fuq il-kelma tiegħek, nitolbu. Biex aħna ma nkunu il-sira ta' ħadd u ta' xejn, imma nilqgħu dejjem il-verità tal-kelma ta' Kristu li tagħmilna bnedmin ħielsa, nitolbu. U Alla missier, dawk li jittamaw fik, eħlisna mill-qerq tal-gideb tax-xitan, dawwalna bil-kelma ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Jien ma jien xejn mulħej għax mitrab jien tnissilet imma inti tħobni u għalija intmiet. Taħti salib nistad jissin nistħab
خود li bidejja, nitħolbok misli din qalbi, din ħobbok jimla din ħajti, mulejja tijek jid, kolni kem jid. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju imqaddes imwaqqaf minnek għal ġiet ta' ismek biex bil-grazzja tiegħek ikun jiswa wkoll ta' għajnuna għalina bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier għaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb, u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna inti trażżam fina drawwiet ħżiena, telfarna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Għalhekk mal-qtajja blat tal-anġli aħna nfaħru il-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek għaddejs, għaddejs, għaddejs. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi jirġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidej, salvana jent u salvatur tad-dinja, għax bis-salib il-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u
u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid jent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tijek inħallilkom isliem, natikom isliem tijaj, la tħarjex lejn dunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija isliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Kellek bżonn xi ħaġa u ċħattilek. Għalija kont tibni u jien missierek. Bil-ħanezza f'tati ġenbi lejn tħajtek l-aħħar tar ta' poplu tiegħek,
astekina. Għalik jien ġejt imsħalla, dur lejja mill-ġdid, jek sobina. Saba kolla daw li triqu rejtek, l-ilma mill-blad ċiri jirprofdejtlek. Fil-ħaġ il-ħal ġejt ejtni, għalix malajrin sejtni. Poplu tiegħi, ejtni fiex ħadd inqastek jiena. Jien ġejt imsħalla, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobina. Nitolbu. Il-misteri għaddisa li rċivejna mulej ikunu għalina duwa tas-sema biex ifejqu l-qalbna mill-ġibdiet ħżina u jwettquna u jħarsuna għal dejjem bi Kristu Siedna. Kifakkarkom li jissa wara din qudiesa hawn l-aħħar meditazzjoni tar-Randan, jekk hawn forsi minn minnkom ma kellux ċans jisma' jew jagħti ftit ħin f'dan ir-Randan għall-kelma ta' Alla, oqgħodu 20 minuta oħra. Ejjew niftħu qalbna. Id-dixxieplu għalilna Ġesu l-Vanġelu mhux minn kemm nagħmlu affarijiet, imma minn kemm nisimgħu l-kelma ta' Alla. Għax min jisma' iwettaq dak li jisma'. U għalhekk nħeġġiġkom biex min jista' joqgħod għal din il-meditazzjoni. Imbagħad l-erba' li ġejja ma jkunx hawn prietka imma filgħaxija fis-sitta issir iċ-ċelebrazzjoni penitenzjali biex inħejju ruħna għal ċelebrazzjonijiet tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nhar l-erba' li ġejja fis-sitta ikun hawn il-mument tal-qrar fis-sitta ta' filgħaxija. Xtieq nagħmilkom appell ukoll dawk kollha li forsi jiddar għandhom il-boqari għandna bżonn dan il-wart biex narmaw l-artal tal-adorazzjoni. U għalhekk tistgħu iġġibu dan il-wart sa nhar l-erba' filgħodu għax imbagħad inkunu rridu impoġġuhom f'posthom. Għalhekk nirringrazzjakom mill-quddiem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej. O Madonna ta' ħadru, qalb ħelwa ta' Marija, jitlob lil Ġesu għalina,
יתולבו כל נמיקיה, נלביקית יגתני.